Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Nitolbu. Dan il-ħadd iddedikat lill-kelma ta' Alla nitolbuk Missier Qaddis sabiex tkompli ddewwaqna il-ħlewwa ta' kelmtek u tagħtina l-grazzja ta' qalb disponibbli ħalli nkunu lesti nilqew u nħallu tmexxina il-kelma setana tiegħek. Kelma ta' ħajja, kelma ta' fejqan, kelma ta' dawl fil-modijiet tagħna. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Meta Ġesu sema li kienu arrestaw lil Ġwanni, warrab lejn il-Galilija. Telaq minn Nażaret u mar joqgħod Kafarnaum, qrib il-baħar, fl-inħawi ta' Żebulun u Naftali. Biex hekk isseħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeta Eżajja, meta qal: Art ta' Żebulun u art ta' Naftali, it-triq tal-baħar, art il-hemm mill-Ġordan, Galilija tal-ġnus. Il-poplu li kien qiegħed fid-dlam ra dawl kbir. Dawk li kienu fart u dell il-mewt idda dawl għalihom. Minn dak iż-żmien Ġesu beda jxandar u jgħid: Indmu għax is-saltna ta' smawiet waslet. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Is-silda tal-Vanġelu tal-lum tippreżentalna il-bidu tal-Ministeru ta' Ġesu u isseħħ f'Kafarnaum, din il-belt fin-naħa tal-Majistral tal-Baħar tal-Galilija, appuntu fl-inħawi tat-tribu ta' Żebulun u ta' Naftali, żewġ minn ulied Ġakob. Din il-belt imbagħad issir il-bażi tal-Ministeru ta' Ġesu. Kienet pjuttost ċentru kbir ta' kummerċ, ta' dwana u ta' komunikazzjoni għaliex kienet qiegħda fuq triq importanti, triq tal-baħar. U kienet imdawra anke minn diversi irħula oħrajn pjuttost kbar
ġieli ta' 15,000 ruħ jew aktar, għax il-Galilija kienet art fertila ħafna bħalma għada sallu. Jikdbu l-istoriċi ta' żmien illi ma kienx hemm biċċa art fil-Galilija illi ma tinħadimx. F'din l-art ukoll aktarx illi nibet il-moviment hekk imsejjaħ ta' Zeloti, moviment illi qed joħodha kontra il-ħakma Rumana u tendenzjalment għalhekk u anke forsi għal raġunijiet oħra in-nies tal-Galilija kienu meqjusa nies pjuttost sovversivi, pjuttost imħeġġa biex jaqilbu l-status quo. Kienet ukoll ovvjament art ta' konfini, qegħdin in-naħħa ta' fuq tal-Palestina, tal-poplu ta' Iżrael, art illi tmiss ma' artijiet oħra pagani, imma mhux hekk biss, imma matul iż-żmien kienet art anke maħkuma diversi drabi u ta' ħafna taħlit mal-pagani. Art li appuntu imbagħad il-bogħod minn Ġerusalemm u allura minħabba il-bogħod minn Ġerusalemm, minħabba anke it-taħlit ma' kulturi, popli, nies pagani, anke frott l-influenza ta' nies li kollu għaddejja minħabba l-kummerċ, kienet art meqjusa ftit tat-tieni klassi, art pjuttost disprezzata. Hawnhekk Ġesu jibda l-missjoni tiegħu. Jibda hekk. Meta Ġesu sama li kienu arrestaw lil Ġwanni warrab lejn il-Galilija. Telaq minn Nażaret u mar joqgħod Kafarnawm qrib il-baħar fl-inħawi ta' Żabulon u Naftali. Biex hekk iseħħ dak li kien għad permezz tal-profeta Iżajja meta qal art ta' Żebulun u art ta' Naftali, it-triq tal-baħar, art li lem mill-Ġordan, Galilija tal-ġnus. Il-poplu li kien qiegħed fid-dlam ra dawl kbir. Dawk li kienu fart u del il-mewt idda dawl għalihom. Meta jibda il-ministeru tiegħu Ġesu? Meta sama li arrestaw lil Ġwanni. Hekk din l-ewwel ħaġa li xtaqt li nifqu ftit fuqha. L-arrest ta' Ġwanni ovvjament kien mument diffiċli ħafna. Ġwanni li kien tant ħadem, li kellu ir-rispett ta' kulħadd, illi il-nies illudija kollha lutu anke mhumiex kważi jmorru għandu biex jitamdu jisimgħu leħnu, dan il-bniedem li qajjem fervur ġdid f'daqqa waħda jispiċċa arrestat inġustament. Huwa mument ta' falliment, mument fejn kellna tama u issa spiċċat. F'dan iż-żmien Ġesu jibda. Intemmet xi ħaġa, ingħalaq bieb u Ġesu jiftaħ ieħor. U din xi ftit hija l-ħajja tagħna. Aħna kultant ngħixu delużjonijiet kbar, fallimenti, ħsibna li mixxejn u f'daqqa waħda nifqu, hemmhekk jibda Ġesu. Il-bieb magħluq għalina huwa t-tieqa miftuħa għal mulej Ġesu, anke f'ħajjitna. Interessanti wkoll li l-verb użat għall-arrest ta' Ġwanni, paradidomi, huwa l-istess verb li mbagħad jintuża għall-arrest ta' Ġesu. Donnu Ġwanni qiegħed iħabbar b'dak li qed jiġrilu, dak li qed jiġri lil Ġesu wkoll. Huma tnejn huma kumpanji biex ngħidu hekk sal-aħħar. Imma l-Vanġelu appuntu jibda jixteret minħabba fekk, minħabba falliment. Din il-ħaġa toħroġ ċara ħafna wkoll fil-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Fil-ktieb tal-Atti tal-Apostli kontinwament naqraw ritornell, speċjalment fl-ewwel kapitli, fejn jgħid: dawk li kienu xterdu minħabba l-persekuzzjoni waslu l-aħbar it-tajba, waslu lil Ġesu hemmhekk, fejn kienu xterdu, fejn kienu ħarbu, fejn kienu marru jistkennu.
U hija hekk ritornell li nsibu kontinwament fil-ktieb tal-Atti. Għal Mattew imbagħad huwa ċar illi Ġesu telaq minn Nażaret u mar joqgħod Kafarnaum fl-inħawi ta' Żebulun u Naftali biex hekk iseħħ dak li kien għad permezz tal-profeta Iżajja. ċoe għal Mattew huwa ċar li Ġesu mhux qed jaġixxi hekk kif ġiġi, imma qed jaġixxi frott l-azzjoni ta' Alla murija fl-Iskrittura, f'kontinwità. Ġesu iġib għal milja iwettaq proġett ta' Alla. Fl-ittra lil Lut naqraw Alla fl-modi kellem lill-missirijietna ħafna drabi u b'ħafna manjieri permezz tal-profeti. Issa f'dan l-aħħar żmien huwa kellimna permezz ta' Ibnu. Għal Mattew kien ċar li l-Messija kellu jitwielet f'Betlem u għalilna li u kif xfatta. Huwa ċar daqstant ieħor ukoll illi din l-għażla ta' Ġesu li jieqaf fil-Galilija hija wkoll skont l-Iskrittura. Huwa Mattew biss illi jagħti dan it-test, din is-silta ta' Iżajja bħala raġuni għala Ġesu qed jagħmel dan. Appuntu s-silta ta' Iżajja. Art ta' Żebulun, art ta' Naftali, it-triq tal-baħar, art li lemm il-Ġordan, Galilija tal-ġnus. Il-poplu li kien qiegħed fid-dlam ra dawl kbir, dawk li kienu fart u del il-mewt, idda dawl għalihom. Hekk Ġesu imur fartijiet immarkati mid-dlam u mill-mewt. It-tribujiet ta' Żebulun u tribujiet ta' Naftali kienu tribujiet appuntu l-aktar nord tal-Palestina, kienu l-ewwel tribujiet illi ġew maħkuma mill-ħakma tal-Assirja. Kienet ħakma krudila, qawwija ħafna, saħansitra jingħad illi bħala mod ta' tortura jew biex nur il-qawwa tiegħi ġieli kienu saħansitra jamu lin-nies biex effettivament ma jarawx. Kienet appuntu żmien ta' dlam għal poplu, żmien ta' umiljazzjoni, żmien ta' telfa ta' identità, żmien ta' mewt. F'dan id-dlam jixtieq jiġi Ġesu. Hemmhekk fejn inħossni minix nara, hemmhekk fejn inħossni minix nifhem, hemmhekk fejn inħossni li waqaft, jew blukkat, jew mejjed. Hemmhekk jibda l-missjoni tiegħu Ġesu. Għax huwa hu id-dawl li żerna fuq dan il-poplu. Fuq dan il-poplu anke mbiet, il-Galilija tal-ġnus, il-Galilija tat-taħlejt u forsi tat-taħwit, il-Galilija forsi tal-kompromessi minn dawn illi xi ftit jew għandna aħna wkoll. Hemmhekk jibda il-mulej Ġesu f'din l-art disprezzata, f'din l-art mitlufa. Appuntu Ġesu huwa ppreżentat bħala id-dawl li jiddi fid-dlam, id-dawl fejn hemm il-konfużjoni, il-biża' u l-mewt. Jgħid jiena id-dawl tad-dinja f'San Ġwan, min jimxi warajja ma jimxejx fid-dlam imma jkollu id-dawl tal-ħajja. U fil-prologu għal-Vanġelu ta' San Ġwan naqraw ukoll huwa id-dawl veru li jdawwal kull bniedem huwa ġej fid-dinja. Interessanti mill-banda l-oħra fil-Vanġelu ta' San Ġwan f'mument minnhom f'kapitlu 9 wara il-fejqan ta' l-imwielet Ama, fejn minnhom Ġesu mill-banda l-oħra jagħmel stqarrija vera stramba. Meta jgħid f'diskussjoni taħraq mal-Lut. Jgħid jien ġejt fid-dinja biex nagħmel ħaq, biex min ma jarax isir jara u min jara jama. Xi wħud mill-Fariżej li kienu hemm madwaru semgħu jgħid dan u staqsew aħna wkoll omja. Weġibhom Ġesu
li kieku kontu omja ma kontux tkunu ħatja ta' dnub. Immissa qegħdin tgħidu aħna naraw mela dnub tagħkom għadu fuqkom. Hekk Ġesu jiġi biex idawwal fejn hemm midlam, imma forsi jista' jkun li kultant meta aħna marbutin wisq mat-taparsi dawl tagħna, meta marbutin wisq mal-mod kif naraw, mal-mod kif naħsbu, mal-mod kif nirraġunaw tagħna, mal-proġetti, mal-ħolm, hemmhekk diffiċli Ġesu jagħti d-dawl tiegħu. Imma jagħmlilna pjaċir, jgħid jien ġejt biex min ma jarax isir jara u biex min jara jama. U forsi mbagħad meta namew għax l-esperjenzi tal-ħajja b'xi mod idewquna l-ama u d-dlam, id-delużjoni, il-falliment, forsi f'dak iż-żmien imbagħad ninfetħu għad-dawl ta' Ġesu. Dan ġara pereżempju ma' San Pawl fil-konverżjoni tiegħu, il-festa li propju qegħdin niċċelebraw ukoll illum, m'aħniex niċċelebrawha nkwantu l-ħadd, imma llum il-25 ta' Jannar niċċelebraw il-konverżjoni ta' San Pawl. Propju Ġesu għamel dan miegħu. San Pawl kien ċert mid-dawl tiegħu. Fit-triq lejn Damasku jispiċċa għami u meta għama seta' jibda jara. Min int mulej x'nista' nagħmel jien? X'ħin da il-falliment ma baqax jara laqqas ta' jimxi jridu jmexxuh, jiggwidawh, jagħmel 3 ijiem u 3 lili ma jkolx, qed jgħix il-mewt, il-falliment, id-dlam, imbagħad seta' jilqa' id-dawl ta' Ġesu. Allura tant ieħor nistgħu ngħidu imbierek l-ama li iwassalni għad-dawl, iwassalni biex nilqa' d-dawl. Forsi mbierka id-daqqa li ħadd fuq wiċċi li fetħit li għajnejja u fetħit li qalbi għal mulej. Imbierek dakinhar illi rajt kemm il-proġetti tiegħi kienu vojta, kemm rajt li qed ninkwita fuq iċ-ċuċati, kemm rajt li qed nibni fuq ix-xejn, u doqt il-falliment, u doqt id-dlam, u doqt il-mewt. Dakinhar seta' jiddi id-dawl għalija. Il-poplu li kien qiegħed fid-dlam ra dawl kbir. Dawk li kienu fart u dell il-mewt idda dawl għalihom. Mbagħad is-silta tkompli billi minn dak iż-żmien Ġesu beda jxandar u jgħid indmu għax is-saltna ta' smewwiet wasslet. Innutaw qisu r-ridondanza beda jxandar u jgħid indmu, ikkonvertu. Din il-kelma metanoeite hija pjuttost kelma qawwija ħafna fil-Grik. Diġà l-fatt li qed jgħid beda jxandar u jgħid diġà, u mbagħad il-verb fih innifsu li huwa imperattiv preżent fil-Grik ifisser indem u ibqa' indem u ibqa' konverti u ibqa' nbidel kontinwament. Huwa atteġġament kostanti ta' konverżjoni, l-ewwel kelma ta' Ġesu. Atteġġament kostanti ta' bidla ta' direzzjoni, ta' bidla ta' mentalità. Fil-Vanġelu ta' San Luqa pereżempju din nisimgħu meta Luqa jgħid fuq Ġesu ovvjament, jekk xi ħadd irid jiġi warajja għandu jiċħad lilu nnifsu, jerfa' salibu kull jum u jimxi warajja. Appuntu id-dawl ġie huwa preżenti, imissa jeħtieġ ir-risposta tagħna, ir-risposta libera tiegħi, id-disponibilità attiva tiegħi għal bidla tal-moħħ u tal-qalb. San Pawl lir-Rumani kapitlu 12 jgħid timxux max-xejra ta' din id-dinja, iżda inbidlu skont it-tiġdid ta' femitkom biex iseħħilkom tarfu x'inhi r-rieda ta' Alla, x'inhu t-tajjeb li jogħġbu, x'inhu perfett. Imma fl-istess ħin aħna ma' Efraim
nitkarbu reġġana lura, reġġani lura u jien nerġa' lura għax int il-mulej Alla tiegħi. Aħna nafu kemm il-konverżjoni hija diffiċli. Nafu kemm għandna reżistenza għall bidla. Nixtiequha fl-oħrajn, l-oħrajn għandhom jinbidlu ta' żgur, jalla jinbidlu malajr, imma jekk tiġi għalija nafu r-reżistenza li għandna. Nafu pereżempju ir-rabta li aħna għandna mad-drawwiet li jidħlu f'ħajjitna. Prova biddel drawwa li daħlet u rabbit l-eruq. Min ċuċati żgħar sa kbar. Min fejn noqgħod bil-qiegħda l-Knisja dejjem fl-istess post li hija ċuċata newtrali ma fiha xejn ħażin, għal ħafna affarijiet aktar, mur biddilili dik. Insib xi ħadd floki, nirrabi, ċuċata għax drawwa. ċerti drawwiet jidħlu u jrabbu l-eruq u mhux lakemm tneħħihom għax id-drawwiet huma komdi, to be fair, huma komdi. Imma mhux kull drawwija qaddisa, mhux kull drawwa hija ta' ġid. Imbagħad ovvjament il-bidla hija diffiċli ferm minħabba s-supervja tagħna. Għax kollha kemm aħna xi ftit jew wisq induru ma l-ego tagħna. Dak li jidirli jien, dak li rrid jien, dak li naħseb jien, dak li nipproġetta jien, dak li nħoss jien, dak li għandi aptit jien, u kollha kemm aħna xi ftit hekk. Imma l-mulejjed jistedinna għal atteġġament kostanti ta' konverżjoni, ta' bidla. Indmu u emnu fil-bxara it-tajba. Indmu għax is-saltna ta' smewiet waslet. Imma quddiem dan kollu jiena nitlob lil mulej reġġani lura u jien nerġa' lura għax int il-mulej Alla tiegħi. U r-raġuni tal-konverżjoni tal-bidla mhux għax kif taqbad tgħid ninbidlu biex inkunu mbdilna, imma għax is-saltna ta' smewiet waslet jew qiegħda fil-qrib nista' naqbada, nista' naħkimha. Fejn waslet din is-saltna ta' smewiet? Fejn? Hemmhekk, fil-Galilija. Għand dawk li kienu qed jisimgħuh. Dalwaqt għand Xmun u Indri għand Ġabu u għand Ġwanni. Meta kienu fuq xogħolhom normali. ċo s-saltna ta' smewiet fejn se tasal? Jew fejn ħanaħkimha? Fejn ħanilqaħħa? F'ħajti illum. Aħna lina s-saltna ta' smewiet jew ejja ngħidu il-ħajja ideali xi kultant qiegħda x'imkien il-bogħod. X'imkien basta mhux f'ħajti, basta mhux fir-realtà tiegħi, basta mhux man-nies li qiegħda magħhom jew li qiegħed magħhom, basta mhux hawn, basta mhux għandi, basta ara kif tkun x'imkien ieħor, kieku ħajti differenti, kieku nies differenti. Hemmhekk forsi hemm is-saltna talla. L-Ele Ġesu jgħid hawnhekk illum waslet is-saltna ta' Alla ta' smewiet. Tilqaħħa fejn? F'ħajtek. Hawnhekk. ċoe Ġesu jixtieq jiġi hemmhekk u jrid jagħmel id-differenza hemmhekk u jrid isaltan hemmhekk. U jrid jibdel dak mhux il-bogħod minn hemmhekk. U ħafna drabi ħajibdel xiex lili. Ħafna drabi s-sitwazzjoni ħatibqa' l-istess imma ħatkun qalbi li se tinbidel. Appuntu se ngħix konverżjoni. Is-saltna ta' smewiet waslet. Din hija tema kontinwa ħafna fit-tagħlim ta' Ġesu. Hija tema partikulari għaliex hija tema għal qalb l-Iskrittura ħafna imma jidher illi ma tantx kienet kif tgħid voga fil-moda fil-kitbiet ta' żmien Ġesu, fil-mentalità ta' żmien Ġesu. Aktarx, mhux bil-forsi nkunu ċerti, minn dak li għandna llum nistgħu ngħidu għad il-ħaġa. Fil-Bibja hija tema kontinwa. It-tema li Alla jiġi u jisaltan. ċoe Alla li jiġi u issa fl-aħħar l-affarijiet ikunu fidejh. Jirranġhom hu. U Ġesu qed jgħid hawn hi is-saltna t'Alla waslet
fil-persuna tiegħi u f'dawk illi jindmu, illi jinbidlu appuntu biex jilqewha. San Mattew minħabba hekk is-sensibilità tal-ludi li kien ma jgħidx is-saltna ta' Alla, imma jgħid is-saltna ta' smewwiet b'rispett lejn l-isem ta' Alla li l-Lut ma kinux jippronunċjaw. Din is-saltna mbagħad fil-Vanġelu ta' San Mattew Ġesu jgħid ta' min is-saltna hija pereżempju tal-foqra fl-ispirtu tal-ippersegwitati, hija anke ta' nies li jiġu mill-Vant u mill-Punent, hija ta' tfal iż-żgħar, hija tal-pubblikani u n-nisa tat-triq. Jgħid ukoll min hu l-kbir f'din is-saltna huma dawk li jħarsu l-kmandamenti huma tfal iż-żgħar. Jgħid ukoll kif tidħol fiha, pereżempju bil-ħajja tajba aktar minn tal-kittiba u tal-Fariżej, dawk li jagħmlu r-rieda tal-Missier, dawk li mhumiex marbuta pereżempju mal-għana għax hu diffiċli li wieħed għani jidħol fis-saltna ta' Alla. Din is-salta fejn tiġi teleb il-ħażen, teleb is-seta ta' dlamijiet. U hija wkoll it-talba prinċipali fuq fom Ġesu u fuq fom id-dixxiplu. Missierna li inti fis-smewwiet tiġi saltnatek. Jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Hija talba għalhekk fuq fomna kontinwament. Aħna mistiedna nilqewha. Imbagħad il-Vanġelu jkompli bis-sejħa tal-ewwel dixxipli. Huwa jdur ma' xatt il-baħar tal-Galilija lemaħ żewġ taħwa. Xmun jgħidulu Pietru u Ħindri qegħdin jixtħu xbiek fil-baħar għax kienu sajjida. Għalilhom ejjew warajja u nagħmilkom sajjida tal-bnedmin. U minnu fih telqu xbiek u marru warajh. Interessanti hekk li Ġesu l-ewwel azzjoni li jagħmel fil-Vanġelu skont San Mattew mhix xi pritka, mhix xi diskors, laqas hu miraklu, imma l-ewwel ħaġa li jagħmel isejjaħ. Iħares lejn xi ħadd u jsejjaħlu. Hija xi ftit jew biss anke l-ewwel azzjoni li Ġesu naħseb jagħmel fil-konfront tagħna lkoll sa mill-eternità. Ħares lejna u sejħilna. Sejħilna qabel xejn għal ħajja. Sejħilna mbagħad għal grazzja tal-fidi. Sejħilna għal missjoni illi kull wieħed u waħda minna għandu. Kif innotajtu, kif nistgħu ninnotaw in-narrazzjoni, ir-rakkont huwa wieħed qasir immens, wieħed kif tgħid imneżża minn ħafna dettalji li kieku nixtiequ, imma dawn kienu diġà semgħu b'Ġesu, imma x'kienet ir-reazzjoni tagħhom, dam ħafna jitkellem magħhom x'għamel, x'ħassew, x'għamlu n-nies ta' madwarhom, x'raw, x'qalu, x'kienet ir-reazzjoni. Ħafna dettalji huma nieqsa. U meta tqis il-kobor tas-sejħa li qiegħda sseħħ. U allura la id-dettalji huma daqshekk ftit u essenzjali rridu nagħtu kasom ħafna. L-ewwel nett huwa Ġesu li qed idur, huwa Ġesu li qed jilmaħ lil dawn in-nies. Kif diġà ċċennajt qabel kull sejħa hemm il-ħarsa u l-inizjattiva ta' Alla lejna l-kol. Lil Ġeremija qabel ma sawwartek fil-ġuf araftek, bimħabba ta' dejjem ħabbejtek, għalhekk il-ħlewwa tiegħi erfajt għalik. Huwa ċar li huwa Ġesu li jsejjaħ, l-inizjattiva hija tiegħu u għandha tibqa' dejjem tiegħu. Din ma kienitx xi ħaġa normali fi żmien Ġesu. Fi żmien Ġesu kienu id-dixxipli li jittolbu lill-imgħallem ikunu dixxipli tiegħu. Fil-każ tagħna hija totalment differenti. L-inizjattiva joħodha Ġesu, il-protagonista huwa hu u jalla nħalluh jibqa' dejjem hu.
U aħna rridu qabel xejn allura niskopru lilna nfusna bħala l-oġġett tal-ħarsa ta' Ġesu. Naħseb fuq dan qatt ma nistgħu nenfasizzaw biżżejjed. Nifhmuha xi ftit kemm hija importanti meta pereżempju niftakru ftit meta konna żgħar imma nkellhom adolescenti żgħażagħ meta jkun hemm xi ħadd iħarislek. Meta jkun hemm xi ħadd iħarislek. Fil-qalb tagħna tiġri xi ħaġa differenti. Daqsxejn tinfixel imma daqsxejn tieħu ħafna gost. Inkisret is-solitudni, bdejt temmen fik innifsek kważi, possibiltajiet ġodda, kollox jinbidel. U sal-lum xi ħadd li jħares lejja u jsellimli u jarani u jkellimni, anke fl-aktar mumenti normali tal-ħajja fit-triq kullimkien. Aħna rridu dejjem niskopru li aħna l-oġġett tal-ħarsa ta' Ġesu. Minn hemm jitlaq kollox u jrid jibqa' jitlaq kollox. U imbagħad l-ewwel ħaġa li jagħmel Ġesu isejjaħ żewġ taħwa. Isejħilhom flimkien. Flimkien. Għana kultant ngħidu aħjar nagħmel l-affarijiet ar-rasi għax nagħmilhom qabel aktar malajr u forsi aħjar. Dan ma jgħodx fil-ħajja nisranija. Il-ħajja nisranija dejjem sejħa biex inkunu flimkien. U mbagħad il-qudiem jekk Ġesu se jibgħat għall-missjoni, jibgħat ukoll tnejn. Min dan jaraf kulħadd li intom dix-xibli tiegħi mill-imħabba ta' bejnietkom. Forsi l-affarijiet nagħmluhom aktar bil-mod, b'aktar diffikultà, forsi. Imma fil-verità naħseb m'hemmx isbaħ anke fil-qalb tagħna meta l-affarijiet isiru f'komunjoni, fil-fraternità ma' xulxejn. Biex inwiżnu lil xulxejn, biex inħobbu lil xulxejn, biex nieħdu paċenzja b'xulxejn, biex naħfru lil xulxejn, biex forsi nikkoreġu lil xulxejn, biex inħobbu lil xulxejn. Dan li fil-verità rridu, dan li għandna bżonn u dan li tixtieq id-dinja. L-ismijiet tal-ewwel żewġ dixxipli huma Xmon u Indri, huma smijiet Griegi. Ara mbagħad Ġagbu u Ġwanni huma smijiet Lut, li appuntu hija xi ħaġa li tikxef in-natura mħalta tal-Galilija. Ismijiet Griegi, ismijiet Lut. U juru wkoll in-natura mħalta tal-Knisja. Għalina hija normali imma fi żmien li qed jikteb Mattew ma kienx daqshekk kif tgħid for granted li l-Knisja wkoll imħalta komunjoni, komunità ta' Lut u anke barranin u anke pagani. U jiġi speċifikat imbagħad ukoll l-isem ta' Xmon Pietru. Pietru il-blata jew il-ras jibsa. Għandek rasek ngħidu tal-ġebel. Appuntu, kontinwament Xmon preżentat bħala Xmon Pietru. Il-mulej fuq din il-blata ser jibni l-Knisja tiegħu. Immaġinaw li kieku narawha fuq din ir-ras jibsa, fuq dan id-difett, Ġesu ser jibni l-Knisja tiegħu. Għax il-mulej għandu mod kif xi kultant juża kollox għall-ikbar glorja ta' Alla u biex appuntu il-glorja joħodha l-missier. Għax Pietru ras jibsa seta' joffri, Ġesu fuq ras jibsa għamel pedament u pedament sod. U din l-istedina lil dawn iż-żewġ dixxipli issir fil-kwotidjanità ta' ħajjithom. Fil-ħajja ta' kuljum qed jitfgħu xbiek il-baħar. Il-kelma indikata għat-tip ta' xbiek juri li kien xbiek li jintefa' fil-baxx. Huwa pjuttost marbut ma' sajt ta' nies mhux daqstant fakoltużi, bħalma mbagħad jidhru li kienu Ġagbu u Ġwanni. Imma appuntu is-sejħa ta' Ġesu m'għandix limiti ta' persuni u ta' sitwazzjonijiet. Issir dejjem u lil kulħadd.
Minn hawn u ftit kapitli oħra ser issir f'ambjent ħafna aktar ostili lil Mattew il-Pubblikan lil Levi fuq il-mejda tat-taxxa. Diversi snin wara sejra issir lil Pawlu fit-triq ta' Damasku. Lil xi ħadd li ħadd ma mmaġinah li tista' ssirlu xi tip ta' sejħa biex ikun apostlu ta' Ġesu. X'inhu l-kontenut ta' din is-sejħa? Ejjew warajja. Ejjew warajja. U nagħmilkom sajjieda tal-bnedmin. Allura turi qabel xejn li s-sejħa tagħna hi li nkunu ma' xi ħadd. Li nkunu ma' xi ħadd, ma' Ġesu. U li nkunu warajh u mhux qablu. Infatti aktar il-qudiem meta Pietru ilumu fuq is-sejħa tiegħu aħna naqraw fit-test Malti itlaq minn qudiemi ja xitan għax inti m'intix tara l-ħwejjeġ tgħallem tal-bnedmin eċetera eċetera. Imma itlaq minn qudiemi ja xitan tista' tiġi tradotta kif ħafna jitraduċuha itlaq ejja warajja. Itlaq ejja warajja, pjupage opisomu li hija translation naħseb aktar korretta. Itlaq imma biex tiġi warajja, mhux biex titlaq minn quddiem, jitlaq minn quddiem biex tiġi warajja. Allura is-sejħa tagħna hi biex ejjew warajja biex inkunu ma' Ġesu u biex inkunu warajh, ċoe dejjem inħarsu lejh. U naħseb din il-ħaġa hija ħafna importanti. Għandna kultant quddiem is-sejħat tal-ħajja u quddiem is-sejħa ta' Ġesu. Marelli ma nibqgħux inħarsu lejna nfusna. Ġesu qed isejjaħli, ħares lejja, lemaħni u qed isejjaħni ejja warajja u nagħmel minnek sajjied tal-bnedmin. U jien nibqa' inħares lejja nnifsi. Lejn is-sitwazzjonijiet tiegħi, lejn id-dlam li forsi jeġġo fih. Nibda nħares lejn inix kapaċi u minix, inix tajjeb u minix, inix sabiħ jew ikraħ, u x'se nlaħħaq jew ma nlaħħaqx, u x'se nwassal jew le, u x'se jirnexxieli jew le, u x'se nasal jew le. U nibqa' nħares lejja nnifsi. ċoe hemm xi ħadd ġie għalija u jiena mħabbad biha nnifsi. Mentri Ġesu qed jgħidli ejja warajja, ħarstek fuqi. Forsi din hija konverżjoni kbira li mistiedna nagħmlu, li nbidlu l-ħarsa minn fuqna l fuq Ġesu. X'int ħares lejk, x'se tara? Aw min forsi jara is-supervja u l-bravura tiegħu li wieħed jistaqsi kemm kbira din il-bravura jew le. U hawn min iħares lejn il-faqar tiegħu u joqgħod imwaħħal hemm. Mentri l-unika ħarsa li tot hija l-ħarsa fuq Ġesu li ħares lejja u qiegħed isejjaħli. U jagħmli l-hom weda, nagħmilkom, ċoe jien nagħmilkom sajjieda tal-bnedmin. ċoe ħatibqa' bl-istess mestier għax Ġesu juża dak li hu tagħna, ċoe Ġesu juża l-materjal li aħna. Il-kwalitajiet, l-esperjenzi, l-istorja, il-kapaċitajiet, l-inklinazzjonijiet, imma b'funzjoni differenti. ċoe Jisu mimmanda lil dawn qed jaqilbilhom ħajjithom kollha. Imma fl-istess ħin is-sejħa li qed jagħmel mhix barranija lihom. Mhux hekk biss, immissa f'daqqa waħda minn fejn qabel permezz tas-sajd tagħhom kienu jaqbdu l-ħut u l-ħut jispiċċaw mejta u forsi kienu jiklu huma u l-familja tagħhom. Issa f'daqqa waħda tgħidilhom ħajtek kapaċi ssir barka l kulħadd. Għax meta tistat taqbad lil xi ħadd mill-baħar, inti qed issalvah. Inti qed teħilsu mill-għarqa mill-mewt. Jiġifieri wara kull sejħa ta' Ġesu hemm sejħa biex jivvalorizza mhux joqtol dak li jien, imma jivvalorizza dak li jien biex dak li jien isir tassew barka l-umanità. Ejjew warajja u nagħmilkom sajjieda tal-bnedmin.
Sabiħa illi Pietru jagħmel qabel xejn din l-esperjenza li jiġi salvat minn Ġesu. Tiftakru meta qed jaqsmu l-baħar hemm il-maltemp u jaraw il-Ġesu ġej lejhom huma jitwerru u biex jaraw jekk hux kienx il-mulej Pietru jinżel mid-dajs u jgħid jekk huwa jien tagħmel nimxi ħdejk fuq l-ilma. U Ġesu jgħidlu ejja. U Pietru jibda miexi. U xin imbagħad jara il-maltemp u r-riħ qawwi jibda jereq u jgħid salvani mulej. U Ġesu imittidu u jsalvah bniedem ta' fidi żgħira għaliex iddubitajt. Minnu taw dak li konna qed ngħidu ftit ilu. Ġesu, Pietru sakemm qed iħares lejn Ġesu jista' jimxi fuq l-ilma. F'daqqa waħda jibda jħares lejn innifsu u lejn il-ħajja ta' madwaru. Qed jara mewġ kbir, riħ qawwi u daqsxejn ta' raġel dgħajjef u jibda jereq. Għax tilef il-ħarsa minn fuq Ġesu. Nistħajluh dakinhar jgħidlu Ġesu lil Pietru ejja warajja trid tiġi ħares lejja, ħallik minnek innifsek u minn dan l-ettara, ħares lejja. Imma xin Pietru ma ħares lejhu beda jara salvani mulej. U jagħmel l-esperjenza ta' xi ġifieri tkun salvat, tkun meħlus mill-mewt, mill-għarqa ċerta. Il-ħaġa l-oħra s-sabiħa li jien nagħmilkom sajjida tal-bnedmin. Għana ħafna drabi għalina l-ħajja nistranija il-laħwa issa irrid nagħmel jien, irrid nirnexxieli jien, irrid inkun bravu jien. U nibqgħu dejjem l-istess, induru magħna nfusna. Ma jien x'kapaċi nagħmel, ma fejn jien kapaċi nasal, ma fejn l-isforzi tiegħi kapaċi jwettqu. Mentri ovvjament aħna rridu nikkoperaw ma' Ġesu, rridu nagħtuh id-disponibilità, rridu nagħmlu l-parti tagħna bla dubju. Imma l-protagonista jibqa' dejjem Alla, jien nagħmilkom sajjida tal-bnedmin. Mhux intom għażiltu lili, imma jien għażiltkom u ħtartkom biex tagħmlu l-frott, u l-frott tagħkom jibqa' fil-Vanġelu skont San Ġwan. U fit-tieni ittra l-Korintin San Pawl jgħid mhux li aħna minna nfusna għandna l-ħila naħsbu li xi ħaġa ġejja minna nfusna. Il-ħila tagħna ġejja mingħand Alla li tagħna l-ħila li nkunu ministri tal-patt il-ġdid. X'kienet imbagħad ir-risposta tad-dixxipli? Minnu fih telqu kollox u marru warajh. Il-minnu fih tagħhom. Liema hu il-minnu fih tiegħi? L-lum tas-salvazzjoni. Hemm bżonn tqumu min-nas issa fejn fiex il-minnu fih tiegħi, iż-żmien it-tajjeb tiegħi lil-lum tas-salvazzjoni. Huma minnu fih għax dan urġenti, għax dan essenzjali, għax dan sabiħ. U telqu kollox biex imorru warajh. Xi ħaġa enormi li turi pjuttost proċess li jsir ma' żmien, imma dawn qed jitilqu s-sigurtà tagħhom, qed jitilqu s-sostentament tagħhom, qed jitilqu d-drawwiet tagħhom, qed jitilqu r-rutina, ir-relazzjonijiet, il-proġetti. Qed jitilqu ċ-ċertezzi tagħhom. Is-sajt kien pjuttost mezz, pjuttost stabbli ta' għajxin. Għaliex lesti jitilqu dan kollu? Għax instab it-teżor moħbi fil-għalqa, għax instabet il-perla tiswa ħafna. San Pawl jikteb, imma dak kollu li għalija kien liħ jien għaddejtu bħala telf minħabba Kristu. Tassew li huma qed jgħixu s-sejħa ta' Ġesu għal konverżjoni, biddel id-direzzjoni u ejja warajja. Ovvjament din ix-xena
hija xena tal-bidu u daqstant ieħor hija xena tal-aħħar. ċoj hija xena tal-bidu tal-missjoni imma turina wkoll fejn għandna naslu. Fin-nofs kif rajna mbagħad mal-Apostli u ma' Pietru hemm mixja sħiħa mimlija waqfiet, mimlija nfedeltà, mimlija ħrib, mimlija kontradizzjonijiet li jwasslu biex is-sejħa tkompli tiġi skoperta u imħadna mill-ġdid. Barfien dejjem akbar tal-imħabba ta' Alla u tal-fedeltà tiegħu. U b'fehm akbar ta' xi ġifieri timxi wara Ġesu. Imbagħad l-istess sejħa Ġesu jagħmilha lil Ġagbu u lil Ġwanni meta jgħidilhom meta jgħid is-silta wara li mexa minn hemm ra żewġ taħwa oħra, Ġagbu ta' Żebedew u ħuh Ġwanni. Qegħdin fid-dajsa ma' missierhom Żebedew isewwu xbik tagħhom u sejħilhom. Minnu fih telqu d-dajsa u lil missierhom u marru warajh. Hija silta parallela ta' qabel hija sejħa parallela, imma fl-istess ħin jissu xi ħaġa wkoll li tagħtina kwadru aktar komplet. F'dan is-sens jissemma pereżempju l-missier, jissemma wkoll aktar ġejt id-dajsa u xbiek differenti, xbiek li jintuża għal-fond, tas-sajd fil-fond, kienu nies aktar fakultużi. Imma meta ħallu wkoll lil-missierhom u lil dan il-ġejt biex imorru wara Ġesu. Kważi jisu xi ftit hemm anke telfa tal-identità biex nikseb identità ġdida. Jisu hemm il-passaġġ milli nkun iben ommi u missieri għalli mbagħad bil-mod il-mod fil-mixja tiegħi wara Ġesu niskopri li jien għandi identità ikbar, dik ta' bin il-missier. Grazzi għal-mewt u għal-qawmien tal-mulej Ġesu. Din hija wkoll konverżjoni oħra kbira li ngħaddu milli nkunu l-uliet tal-ġenituri tagħna għal uliet il-missier. Hemm ftit tad-differenza. Is-silta mbagħad tispiċċa u dar il-Galilija kollha jgħallem fis-sinagogi tagħhom, jixandar l-Evanġelju tas-saltna u jfejjaq kull xorta ta' Mart u djufija fost il-poplu. Innutaw dar il-Galilija kollha kullimkien jgħallem fis-sinagogi tagħhom, ixandar l-Evanġelju ċo l-bxara tajba, l-aħbar it-tajba tas-saltna li Alla jekk trid wasal ġie u jrid imexxi. U bħala riżultat appuntu viżibbli tal-wasla tas-saltna ifejjaq kull xorta ta' Mart u djufija fost il-poplu. M'hemm l-ebda djufija ħażen u Mart li Alla mhux ikbar minnu. M'hemm l-ebda sitwazzjoni li hija il-bogħod daqshekk li l-azzjoni salvifika ta' Alla ma tistax tilħaq. Ejjew aħna wkoll bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inkomplu nitolbu lil mulej reġġana lejk u aħna imbagħad niġu. Ejjew nitolbu qalb disponibbli għal konverżjoni. Ejjew nitolbu li narfu kemm kbira is-sejħa ta' kull wieħed minna. Frott l-għażla ta' Alla, frott il-ħarsa tiegħu.
Ejjew aħna u nitolbu l-missierna aħna u nsejħu lill-Alla missier. Inkomplu nitolbu fl-eluq tal-ġimgħa ta' talb għall-għaqda fost l-insara, illi aħna lkoll insara nistgħu naslu għall-għaqda tas-sew tal-aħwa, għall-għaqda sħiħa tal-aħwa tal-istess missier. Bil-qalb nitolbu. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.